Pajjiżna huwa magħmul mill-istorja tagħna u għalhekk għandna nippreservaw dak illi huwa parti mill-identità tagħna. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara illi jagħmel Villa Frer, villa illi għandha aktar minn 200 sena ta' storja. Villa illi ilha għaddejja minn restawr għal dawn l-aħħar 11-il sena. Bil-moħħ wara dan ir-restawr kun l-NGO Friends of Villa Frer. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ma' Net News fuq l-importanza illi pajjiżna jieħu ħsieb dak illi jagħmel l-istorja Maltija u dak illi identifikana. Iku mhux għax-xogħol volontarju li qed isir dan ir-restawr ma kienx jista' isir. Kemm huwa importanti allura mhux biss ikonna pjan ta' fejn irridu mmorru bħala pajjiż imma li wkoll nipproteġu anke proprjetajiet u binijiet skedati, partikolarment dal-każ li huwa Area 1 skedat bħala Area 1 li allura rridu nieħdu ħsiebhom imma wkoll fl-aħħar mill-aħħar nirriabilitawhom. U anke wieħed l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista għal proġetti bħal dawn illi jsarfu f'apprezzament u ż-żamma tal-istorja ta' pajjiżna. Jiena tajt ukoll mhux biss l-approvazzjoni u anke l-proset tiegħi għax-xogħol qed isir imma garantejt l-appoġġ sħiħ tagħna bħala Partit Nazzjonalista kemm mill-Oppożizzjoni ma wkoll adattata mill-Gvern għaliex hemm bżonn nifhmu li dal-pajjiż mhux magħmul biss mill-flus imma magħmul ukoll mill-istorja tagħna u dak li kapaċi aħna nippreservaw dak li huwa parti mill-identità u mill-istorja ta' pajjiżna. Il-ġrajja ta' Villa Frer tmur lura għall-1820 meta l-istudjuż u poeta John Hookham Frer irtira lejn Malta flimkien mal-familja tiegħu. Il-villa kienet imdawra b'ġonna estensivi li saħansitra ttieħdu minnhom sabiex jinbena l-isptar St. Luke's u Keringrek. Bil-ġonna jinkorporaw ukoll il-Gardener's Cottage u Villa Hay. Żewġ binjiet illi ġew restawrati ftit ta' snin ilu. Net News tkellem mal-kuratur ta' Villa Frer Fernando Mifsud illi fisser kif bħalissa huma 15 il-volontier illi qed jirrestawraw dawn is-sit. Blan prinċipali tar-restawr ikun illi l-pubbliku jgawdi l-istorja ta' dan il-post. Ir-restawri li beda 11-il sena fuq dan is-sit u inna daw is-snin kollha għaddejjin bil-mod il-mod nagħmlu biċċa. Bħalissa għadna kemm spiċċajna restawr fuq il-Gardener's Cottage fuq Villa Hay u bdejna wkoll xi restawr fuq il-villa nifisha Villa Frer. L-għan tagħna huwa li Villa Frer u l-ġonna tagħha jiġu restawrati u jkun jistgħu jiġu gawduti mill-pubbliku. Xejn Riolo għal Net News.